Novembru 1990. Il-Gvern Nazzjonalista ta' art ta' 21,000 metru kwadru f'tal-istabal l-Lavenbrau Limited, bil-kondizjoni li l-art tintuża biss għal skopijiet ta' produzzjoni ta' xorb alkoholiku u mhux alkoholiku. 30 ta' Novembru 2009, 19 sena wara, sar ftehim preliminari bejn Marsovin Limited u Agro Limited li kellhom l-art tal-Lavenbrau u Vassallo Builders, dan biex Vassallo Builders tixtri l-isma kollha f'Lavenbrau Limited. Dan bil-patt li fi żmien seba' ġimgħat jinfeda ċ-ċens u jiġu kkanċellati l-kundizzjonijiet fosthom li l-art bħall-qormi ma tintużax biss għall-produzzjoni tax-xorb. 3 ta' Diċembru 2009. Gvern Nazzjonalista jaċċetta l-libera għall-ħlas taċ-ċens u l-kundizzjonijiet kollha. Vassallo Builders Group iħallas inqas minn 9 miljun euro lill-gvern għal din l-art. Mal-Awditur Ġenerali Żaren Vassallo għal ċar li f'dan il-perjodu xi ħadd kellem lill-Ministru. Kuntent bid-deal, Żaren Vassallo xtara lill-LMB Breweries 50 ġimgħat. F'Mejju 2011, wara mistoqsijiet parlamentari ta' Charles Buħadar, il-Kummissarju tal-Artijiet batitru uffiċjali kontra LMB Breweries Limited li saret Cater Group Limited. Hemm kien mitlub li l-kumpanija tersaq biex jitħassar il-kuntratt illegali firmat fi 3 ta' Diċembru 2009. 30 ta' Jannar 2011, wara intervent ta' Jason Azzopardi flok komplew il-proċeduri legali, jinħatar komitat ta' 3 periti li stmaw il-valur ta' tneħħija tal-kondizzjoni bil-valur tal 1990. Eventualment, l-Awditur Ġenerali jisma li l-art libera u franka fl-2012 kienet tiswa l-fuq minn 8 miljon euro. Fil-5 ta' Ġunju 2012 sar il-kuntrat bl-approvazzjoni diretta ta' Jason Azzopardi. Fit-19 ta' Diċembru 2016, f'rapport tal-Awditur Ġenerali jingħad li Jason Azzopardi għandu jerfa' responsabilità politika. Mitlub għal reazzjoni, Jason Azzopardi ħarab. Mela, good afternoon. Mela, nixtieq nsaqsuk Jason Azzopardi dwar l-allegazzjonijiet li għamel l-Awditur Ġenerali fil-konfront tiegħek. X'tit kummenta dwar? Xi kumenta dwarhom? Ma tħoss li naqast u inti politikament responsabbli, Dr. Azzopardi. Tkellim tant dwar it-trasparenza. Għal xi qed taħrab, Dr. Azzopardi. Ħajkolli mur parlament. Għal xi qed taħrab? Għandi laqgħa l-parlament, nsellimlek. By the way, Dr. Azzopardi. Però der mill-bidu lill-kbir kien għadu ġej. Jannar kien xar ibes għal Jason Azzopardi. Jaddu l-festi u fis-7 ta' Jannar il-Ministru Owen Bonnici żvela li Jason Azzopardi kien wieħed kompromess lil Żaren Vassallo qabel il-ftehim tal-2012. U din dawn il-fatti huwa ovvju illi Simon Busuttil issa għandu test quddiemu. U ilu jgħid ħafna illi kull ma ħajħalli ftit sekondi jgħaddu u jekk jara li jsir il-ħażin ikeċċi lil min jagħmel il-ħażin jien qed nistenna. Li jkeċċi l-Jason Azzopardi. Azzopardi u l-Partit Nazzjonalista għamlu ġematejn sħaħ jgħidu li ma kien imwiet ebda kompromess u jakkużaw li l-Ministru Bonnici li fideh kellu waffi David Falz. Again, inwiġġeb il-qorti, għalhekk għamilt il-kawsa tal-livell. Fil-mument opportun il-Ministru Owen Bonnici żvela fil-programm Xarabank li fideh kellu xhieda ġuramentata tal-istess Żaren Vassallo u għalhekk kien l-istess benefattur tal-Partit Nazzjonalista li ltaqa' mal-Ministru responsabbli. Din hija l-kawża kollha s'issa jiena rajt ix-xhieda kollha u fosthom hemm xhieda ta' Żaren Vassallo. Żaren Vassallo fis-16 ta' Ġunju 2015 jitla' jixed il-qorti u meta jitla' jixed il-qorti isaqsuħ numru ta' domandi. Fostom jajdulu ekkara. Jitkelmu ħajkwota, hearsay evidence. Littera. Dal-ministru. Ħajkwota, hearsay evidence. Assa xħanejt. Falz. Break. Okay. Jiena nitolbok, Peppi, segwi mi għaj. Unbelievable. Page 4. Kompli jaza. Kompli. Kompli jaza. Okay, okay. Bil-alkolla. Naf li darek mara. Bil-assa. Meno tara. Ġejl, isma, minni. Ovvijali sej kollok il-ħinko, minni. Isma, minni. Paxi jaddarek mara ħajt. Uħat kompli titħol ġaħajt issa. Mela. Mela. Faġna erba. Faġna erba. Jimporta. Is-sur Żaren Vassallo, nitolbok is-segwi. Dana jett jgħid x'għamel meta rċieva l-ittra uffiċjali. L-ittra uffiċjali li semma Dottor Azzopardi ftit qabel.
u jajtek. Mela, meta tejt dawn, sur vassallu, dawn lekkara Peppi, segwi miħaj. Għal min et talludi. Mela, dana, meta rċiva litru uffiċjali, ix-fisċi da jajzerin vassallu. L-rabja, ħadda ħażin, għax għal, isma jena kont ftemt mal-Marsovin, daħan ispiċċa jkolli nħallas iktar ta' xi ħaġa li ftem dwara, dikja xi ħaġa ta' bejniethom, u qed jgħid mela, mela ħammur paslura, dan l-ewwel messaġġ li ġivejna minn naħa tal-lenz, eċetera. Meta tgħid dawn sur vassallo, għal min qed talludi għal-lenz, irċevejt risposta mill-lenz. Għax jien tkellimt u anka kont mortant il-Ministru responsabbli dak iż-żmien. U risposta kienet dan, però lesti nimpoġġu madwar mejda u nsibu kompromess. Mela, ħan waqqa fil-nimpoġġu madwar mejda u nsibu kompromess. U kien hija x-xieda. B'din ix-xieda pubblikata, Jason Azzopardi xorta waħda baqa' jiddefendi d-dil tal-Lavenbrow. Bil-konklużjoni aħħar hija tkun li ma jridx jarfa' responsabilità politika. Prova jitfaħħa fuq Tonio Fenek. Ġifieri, jekk Tonio Fenek il-taqax jew le ma' Nazzareno Vassallo jien ma nistax inwiġeb dik id-domanda. Iżda Tonio Fenek qal li kieku mar ikellmu Zaren Vassallo kien jibgħatu għan Jason Azzopardi biex it-tnejn kienu fil-Parlament flimkien waqgħu fil-muta. Mr. Speaker, il-ġimgħa li għaddiet ħarġet xhieda ġuramentata minn Zaren Vassallo li kien qiegħed jgħid taħ ġurament li kellem u laħaq kompromess ma' ex-ministru tal-gvern preċedenti, xi ħaġa li ex-ministru tefaħħa fuq ex-ministru ieħor ma nixtieq kif qedinaw u kifaw il-segretarju parlamentari preċedenti jew għal kull bon fin il-Ministru ta' dak iż-żmien jew wieħed minnhom jew it-tnejn xi ħadd minnhom jagħti spjega ta' dak kollu lill-poplu Malti li naħseb qiegħed jistenna mingħand il-membri tal-Oppożizzjoni spjega ċara fuq dan kollu. Grazzi, m'hemm l-ebda obbligu minn għata s-sedja li torna dan. Jekk kull. Nirringrazzjak tal-informazzjoni. Ho paċenzja, hekk jaġobkom, m'hemmx kozi bejn. Fil-libertà kollha li persuna li qed tiġi indirizzata għandha kull dritt twieġeb, għandha kull dritt toqgħod silenzjuża. Mozzjonijiet ordni tal-ġurnata. Daqs skiet tagħhom jispikka skiet ta' Simon Buzutti. Dr. Buzutti, kellimtom flimkien lil Tonio Fenek u lil Jason Azzopardi biex tara minn kellimtom lil Tonio Fenek u Jason Azzopardi.